In-nies għadhom irrabjati għal fatt li qed iħallsu kontijiet tad-dawl u l-ilma essaġerati u dan qed jgħidu diversi persuni li fl-aħħar sigħat ikkummentaw fuq Facebook fuq il-paġna tal-Midja Laburista. Hekk kif issa l-Gvern ukoll ammetta li qed isir serq mill-kontijiet, diversi kienu dawk li jesprimew il-frustrazzjoni tagħhom għal mod li bih tal-wan provaw jirrappurtaw din l-aħbar. Boħut jinsistu li l-Gvern xorta mhux se jrott lura l-miljuni li nsterqu mill-kontijiet tad-dawl tul dawn l-aħħar snin. Imbagħad kien hemm barax ta' reazzjonijiet għal One News. Min kiseb li l-kont qed jiġi 750 euro, min jgħid li bil-pannelli u xorta qed jiġih kontoli. U oħrajn jgħidu li l-Ministru Miriam Dalli qed titratta lin-nies ta' ġaħan u li issa qamet mir-raqda. Kien hemm min ma ddejjaqx jinnota kif fil-verità il-Partit Nazzjonalista kellu raġun fuq din il-kwistjoni u l-Gvern stembaħ issa għax ġejja l-elezzjoni. Is-segwaċi tal-Midja Laburista rrimarkaw li l-kontijiet għadhom xorta qed jiġu għolin ħafna. Kontijiet essaġerati kitbet mara fuq Facebook fil-waqt li ieħor ikkummenta issamtuna bil-kontijiet. Persuna oħra qalet il-Partit Nazzjonalista jissuġġerixxi u l-Labor isegwi. Il-Partit Nazzjonalista ilu diversi xhur jispjega xi jfisser dan is-serq mill-kontijiet tad-dawl u l-ilma u issa nagħta raġun. Iżda lest ikompli jinsisti sabiex il-familji Maltin u Awċin jirċievu kontijiet orħos li jkunu ġusti, faċli u trasparenti għal kulħadd biex jifhem. Għal kontrarju tal-Labor, Partit Nazzjonalista fil-Gvern jikkommetti ruħu li jagħti lura l-flus kollha li nsterqu lill-poplu Malti u Awċi mill-kontijiet tad-dawl u l-ilma.